Set ta' 19 tpinġija kontemporanja nnumerati ġew restawrati riċentement minn Heritage Malta. It-tpinġijiet juru repressjoni qawwija li seħħet wara l-falliment tal-pjan famuż tal-iskjavi u jinkludi xeni grafiċi u intensi li joffru ħarsa rari lejn ir-realtajiet brutali tal-passat. Il-wirja bl-isem ta' Tradiment u Vendetta, il-konġura tal-iskjavi tal-1749 fit-19 il-tpinġija storika tieħu lill-viżitaturi tagħha lejn Malta taħt l-ordni u kif spjega l-kuratur anzjana l-etnografija fiħdan Heritage Malta Kenneth Kassar, iġrajja li fiha l-iskjavi pruvaw jagħmlu rewwixta kontra l-Grammastru Pinto. Hemm il-ġrajja illi seħħet 275 sena ilu, ġrajja pjuttost unika għaliex x'aktar xi l-akbar ribellioni fuq l-art illi għamlu wettqu l-iskjavi fl-Ewropa. Da pratikament kien hemm ġrajja li fiha il-pjan kien illi jinqatel il-Grammastru Pinto u l-iskjavi jieħdu kontroll assolut ta' Malta propju sabiex il-persuna li kienet tmexxihom Mustafa Pasha jirbaħ ġieħu lura u l-unuri kollha lura mas-Sultan Tork. Spjega li wirja li tibbaża fuq korrispondenza li kien jibat l-Inkwiżitur dak iż-żmien u wkoll fuq 19 tpinġija unika minħabba l-fatt li normalment ġrajiet bħal dawn ikunu dokumentati bil-kitba biss u mhux bit-tpinġija. Iċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar qal li l-wirjiet li jiflu siltiet minn ġrajjitna huma dejjem popolari. L-istorja mhux tkun qed hemmhekk biss biex naraguntawha, imma biex nattattawha żminijiet tal-lum tajt eżempji. Tajt eżempji illum qed nitkellmu fuq l-iskjavitu f'din il-wirja, imma illum hemm skjavitu. Kif inbidel l-iskjavitu minn dak iż-żmien għall-lum skjavitu għadu jeżisti. Imma kif inbidel? Hawnhekk qed nitkellmu fuq kif irreaġixxew min imexxi fil-pajjiż u dawk li għamlu r-rewwixta. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-interess kbir li dejjem qed jiżdied għall-wirt storiku tal-pajjiż qed juri n-numri dejjem qawwija ta' viżitaturi lejn siti ta' Heritage Malta. Qal li din wirja oħra li tagħti prova tal-ħidma li qed issir biex il-passat jingħata ħajja ġdida u jsir aċċessibbli għal kulħadd.